Il-Kurja fetħet il-bibien tagħha biex il-pubbliku jkollu l-opportunità jiltaqa' mal-Arċisqof ta' Malta. Fost l-oħrajn Paul Cremona ltaqa' mar-residenti tad-Dar tal-Providenza u mal-kor tal-imtarfa li qatt għodwa ikantaw kant tal-miliet. Ngħidlu awguri u nispera li hu pjaċir fil-miliet. Visti pastorali li ħajamel fil-futur iħallu frott fil-Knejjes u f'Malta kollha. Id-diskors tal-Arċisqof Paul Cremona kien iffukat fuq id-dinjità tal-bniedem. Semma l-aktar żewġ faxex tas-soċjetà li huma f'riskju li d-dinjità tagħhom ma tkunx rispettata, it-tfal u l-anzjani. L-isqof qal li f'dawn il-jiem li jfakru twelid ta' Ġesu Bambin, kulħadd għandu jiftakar li d-dinjità tal-bniedem trid tiġi rispettata mit-tnissil sal-mewt. Saħaq li f'ċirkostanzi fejn id-dinjità tal-bniedem ma tkunx protetta mill-familja, is-soċjetà għandha tintervjeni. Jista' jkun hemm ċirkostanzi fejn din id-dinjità ma tkunx konoxxuta, laqqas forsi fil-familja, kultant anke mill-istat, u allura kemm huwa importanti li aħna lkoll anke bħala poplu Nisrani nagħtu fejn naraw li hemm dinjità li mhijiex mogħtija, inkunu aħna li ma niddejqux li nsemmu leħinna. Paul Cremona wassal messaġġ favur id-dinjità tal-anzjani, speċjalment dawk li jkunu tilfu l-indipendenza tagħhom, u fakkar kif is-sena d-dieħla ser tkun is-Sena Ewropea tal-Anzjanità Attiva.